dwejja jew dmur, xi biża' jew ġuħ, aħna l-kol b'xi problema. Iżda Ġesu ġielilna iżur u jgħid dan il-kliem tibżawx wajjin, tibżawx wajjin, tibżawx wajjin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżawx wajjin, tibżawx wajjin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbkom. Kristu hawn jitfalna id-dawl, ħalli dawlilna l-ħajjietna. Kristu jrid jgħidilna mill-ġdid, jien magħkom sa tmiem, tibżawx wajjin, tibżawx wajjin, tibżawx wajjin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżawx wajjin, tibżawx wajjin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbkom. Jien Sister Teresa nsellem lilek li rġajt magħna l-programm ieħor Tibżawx huwa jien, il-paċi miegħek. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ekku eżis semmija, se nerġgħu niltaqgħu ma' Ġesu illum, però f'waħda mix-xeni xejn sbieħ li ġarrab meta kien jgħix fostna bħala bniedem. Mit-titlu tindunaw kemm xena taqsim il-qalb li hu Ġesu mhux milquh f'pajjiżu. U hekk jien inħoss li x'ħin naqsmuha din il-kelma nindunaw li ħafna drabi nsibu ruħna bħalma ġralu Ġesu f'sitwazzjonijiet ta' skoraġġiment, ta' dwejjaq u ta' delużjoni li jinħolqu minn diversi sitwazzjonijiet jew minn persuni li nkunu naħdmu magħhom. U għandna bżonn ta' Ġesu Kristu biex itina ftit kuraġġ ħalli ma nimblukkawx ruħna. Li meta tiltaqa' ma' persuni ta' din l-istoffa u meta tiġi f'sitwazzjonijiet illi lilek jiskoraġġuk, mhux iddawwar wiċċek lura, mhux tieqaf, mhux toqgħod tibki xortik u tingħalaq fik innifsek, imma jeħtieġ issib il-kuraġġ biex tkompli miexja kif se jallimna Ġesu Kristu tagħna. Se nirriflettu eżis semmija fuq silta li hija minn San Mark kapitlu 6, versi 1 sa 11. Però jiena l-bidu se naqra sa vers 6, minn 7 sa 11 imbagħad nitkellmu fuqhom aktar il-quddiem. Telaq minn hemm u mar lejn pajjiżu u d-dixxipli tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt daħal jgħallem fis-sinagoga u l-ħafna li semgħuh bdew jistaġbu jgħidu: min hemm kisbu dan kollu? U x'inhu dan l-erf li jingħatalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-eġubijiet kbar bideh? Dan mhuwiex il-Mastru Daxxa bin Marija u Ġagbu, Ġoswe u Ġuda u Xmun. Uħutu l-bniet mhumiex hawn magħna. U huma skandalizzaw ruħhom minħabba fih. Għalilhom Ġesu: ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u fost rabatu u f'daru stess. U hemmhekk ma seta' jagħmel l-ebda miraklu ħlief li qiegħed ideh fuq ftit morda u jfejjaqhom. U baqa' mistaġeb Ġesu bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Kif qed naraw x'eżis semmija hija sitwazzjoni verament doloruża u ta' sofferenza għal Ġesu. Meta ġerra l-ludija kollha u għamel tant mirakli jemmnu fih, imma meta ġie f'pajjiżu flimkien mad-dixxipli tiegħu sab il-bieb imblukkat. Hawn nixtieq nagħmel premessa ċkejkna ħafna. Ekku aħna u veru ħafna drabi inħossuna ikkondizzjonati mill-ġudizzju tal-oħrajn. Tkun kondizzjonati fisser illi tisma' lil xi ħadd jgħid xi ħaġa fuqek. U din ix-xi ħaġa tinkwitak b'mod u manjera illi qisu m'għandek problemi ta' xejn ħlief din il-problema li smajt. Għax pereżempju smajt li l-ġara qalet fuqek ma nafxix u moħħok joqgħod iħammem u jibdew ġejjin ħafna ħsibijiet u ħatibda tħoss ċertu rabja ġewwa fik. Ħafna drabi nħossuhom dawn il-kondizzjonamenti tal-ġudizzji tal-oħrajn. Il-kbira hi li dawn il-ġudizzji jistgħu jittrasformaw ruhom f'rispett uman. F'liema sens? Fis-sens jiġifieri li tgħid: iva, qalet hekk il-ġara fuqi,
issa ma tiġix titlobni xi pjaċir. Iva qed taħseb fuq l-oħra, issa nibdlilha meta jkollha bżonn tieħu l-of tagħha. Iva niġu f'dawn is-sitwazzjonijiet illi dan il-ġudizzju li smajna minn ħaddieħor jimblukkana biex inkomplu nagħmlu l-ġid, anzi biex inkomplu mexxin il-qudiem fil-ħajja spiritwali tagħna. Jeħtieġ mhux tieqaf toqgħod tagħbil il-moħħu b'ħafna reazzjonijiet illi ma jagħmlulek ġid, żgur ma jagħmlulek ġid, la mentalment moħħok jiġifieri, għax imbagħad tibda għandi wġeħ ta' ras, ara kont bikwieti lanqas naf kemm illi ma nħossu ġeħ ta' ras, kellha ġġibili u nibla l-pilloli u xorta ma tistax torqod bil-lejl. Dawn il-kondizzjonamenti ta' ġudizzju tal-oħrajn ħafna drabi eżis semmija jistgħu wasluna anki għal dan il-mument ta' blockiċ, ta' waqfin f'dik li hija l-konverżjoni tiegħi jew tiegħek. Ma nħallux ix-xitan iħarbtilna ħajjitna bl-iskoraġġiment. Ġesu ta' darba fost l-oħrajn xtaq ikun jaf in-nies x'jgħidu fuqu. U lill-apostli qallhom, in-nies x'jgħidu fuqi, min jgħidu li jien. Il għaliex li tkun taf il-ġudizzju tal-oħrajn fuqek m'hemm xejn ħażin. Billi tkun taf li ħadd ieħor qed ifaħħrek jew inkella forsi jgħid imma kemm hi traskurata, kemm tpaċpaċ żejjed kemm hija żiena, imma kemm għandha l-kelma faċli, kemm taf tirraġuna, kemm intelligenti, nadifa biżla. Li tkun taf il-ġudizzju tal-oħrajn ma fiha xejn, anzi hija ħaġa pożittiva, hija ħaġa umana anzi. Importanti però li ma tikkondizzjonax ruħek fuq dak il-ġudizzju u tibda tewden. Kulħadd jgħid li jiena biżla, kelli niġi naħdem hawn biex jgħiduli għażiena. Importanti li ma tikkondizzjonax ruħek nerġa' ngħidlek fuq il-ġudizzju tal-oħrajn. La jekk ikun pożittiv u lanqas negattiv. Kun kapaċi ikkontrollah u tħallihx iħarbtek. Hemm drabi tali l-ġudizzju tal-oħrajn jista' jenni għax ngħid qed jgħidu li jiena żiena. Mela forsi għandhom raġun ħa nara ftit. Kos taf li veru hux għaż-żiena ftit jien lanqas kien jiġini f'moħħi. Tista' tkun illuminazzjoni dawla lik biex taraf int min int u tipprova tinbidel. Però mhux dejjem il-ġudizzju tal-oħrajn huwa ġudizzju veru. Mhux dejjem kif sajrin naraw anke f'dawn il-ftit ħsibijiet u riflessjonijiet li ser nagħmlu fuq is-silta tal-Vanġelu li qrajna. Eżis semmija, il-problema mhux li aħna nirċievu dawn il-kondizzjonamenti u forsi tgħid taf li ddispjaċini u nkeddejt li qalet dik il-kelma fuqi għax qatt ma bsart li għandha dawn il-ħsibijiet dwari. Imma l-importanti hu li inti tispiċċa billi tgħid ma ġara xejn. Ħankompli nagħmel dak li qed nagħmel għax jien ma nagħmlux għal għajnejn in-nies, ħanibqa' miexja l quddiem u tibqa' miexja bħajtek. Ekku, din hija l-persuna illi il-proċess tal-konverżjoni tagħha baqa' sejjer. Ma ġiex imblukkat. Anke jekk iddispjaċija, anke jekk ħarġet xi ftit deluża u qalet is-Santa Marija kemm ftaħt qalbi magħha, mur obsor x'kellha f'qalba, Mela le ma tweġġax, aħna m'għandniex ġwiena warajna, aħna bnedmin, aħna nweġġaw u batu. Però ma ġara xejn, żomm l-ekwilibru. U żomm l-ekwilibru tafu xi jfisser? Ifisser ma ġara xejn, jien xorta se nkompli naħdem, jien xorta se nkompli nagħmel il-ġid. U jekk qabel kont insellmilha filgħodu biss lil dil-persuna, issa nsellmilha filgħodu u fil-għaxija, imma mhux se nħallija timblukkani. U għalhekk eżis semmijattilkom li dak li se nitkellem fuq llum naħseb, anzi mingħajr ma naħseb xejn, imissna ħafna mill-qrib. Għax aħna qed ngħixu mal-oħrajn fil-familja, fuq il-post tax-xogħol, fil-komunità u l-għajxin ta' flimkien bosta drabi jew jista' jinkoraġġina jew jista' jiskoraġġina
u li tagħmel kuraġġ lill-ambjent huwa uman. Bħalma huwa uman li tiskoraġġixxi ruħek mill-ambjent. Però jien ngħidlek tinsiex inti qed tismani li inti il-fuq mill-kundizzjonamenti umani. Ġesu Kristu f'din is-silta se jurina li jiddispjaċi ħafna u dan huwa wieħed mill-mumenti dolorużi ta' tbatija illi sab ruħu Ġesu. Imma minkejja kollox araw x'għamel. Wara s-silta li għadni kif rajt minn versi 1 sa 6 kompli hekk, mela se nkompli issa minn vers 7 sa vers 11. U mar idur irħula oħra, jallem u sejjaħ li 12 u batom 2. Iġifieri mhux qalilhom ara ħi, jekk ma milx suċċess fir-raħal tiegħi, erfgħu l-affarijiet u kulħadd imur jinġabal lejdaru. Għax la ma laqgħunix hawnhekk, allura ma naħsibx li se jilqgħuni l-oħrajn. Le, Ġesu baqa' miexi. U dan huwa l-proċess. Din hija l-intuizzjoni ta' min jaċċetta il-proċess tal-konverżjoni. Ma ġara xejn. Kompli għamel dak li għandek tagħmel. Din is-silta ta' San Mark hekk jinaqsam ta' 4 partijiet. L-ewwel x'jallimna Ġesu. It-tieni l-istaġib tan-nies. It-tielet ir-reazzjoni ta' Ġesu, ġifieri kif ġab ruħu Ġesu. U r-raba' u Ġesu ma jaqafx, jibqa' miexi bil-missjoni tiegħu. Eżis semmija. Il-kuraġġ tal-fidi f'Ġesu Kristu irid jiġina minn ġewwa, mhux minn barra. L-ebda persuna u l-ebda ċirkustanza minn barra ma tista' tagħtini il-ferħ illi huwa il-frott ta' ġewwa. Il-ferħ joħroġ mill-ġewwieni tagħna illi huwa frott tal-qalb. X'jallimna Ġesu? X'għamel Ġesu meta ġie fir-raħal tiegħu? Għamel dak li tagħmel kull persuna ludija. Mar fis-sinagoga u ntefa' bil-qiegħda biex jisma' l-kelma bħall-oħrajn. Imma l-kap tas-sinagoga induna li kien hemm Ġesu. Bella ma kienx Ġesu li jiżattat, ma kienx Ġesu li baqa' wieqaf biex jgħid il-kelma hu, imma l-kap tas-sinagoga meta raħ stiednu. Ma tgħidilniex kelma qallu. U Ġesu qam bil-wifqa u tkellem. Fetaħ l-iskroll tal-profeta Eżajija u wara li jagħmilhom il-katekeżi li kellu jagħmilhom fuq il-kelma qal. U llum din il-kelma qed isseħħ. Ġesu eżis semmija jgħallem minn dak li kellu ġewwa. Ma ninsewx li Ġesu qabel ma mar jippriedka ħejja ruħu 30 sena biex jippriedka 3 snin. Dam ħafna jipprepara ruħu, dam ħafna jintela bil-kelma t'Alla, dam ħafna jkollu dan id-dialogu, dan il-kollokju ma' Alla l-Missier, qabel ma ħabbar u ta' il-bxara tajba lilna l-bnedmin. Iva Ġesu Kristu kellu ħafna xjati, mhux għax Ġesu Kristu kien liben t'Alla, imma Ġesu Kristu kien bniedem bħali u bħalek. Imma kien mimli, qalbu kienet mimlija bil-kelma. Allura, meta tkellem fis-sinagoga, kulħadd staġeb. U għaw nidħlu għat-tieni punt ta' din is-silta. Ekku però qabel semmija nagħmlu riflessjoni fuq dan it-tieni mument l-istaġib tan-nies, ejjew nisimgħu silta mużikali. Silta verament sabiħa li jisimha Qatt iltqajt ma' Ġesu. Però waqt li qed nisimgħuha tajjeb li nagħtu każ il-mistoqsijiet li se tagħmlilna. Sassaqsina x'i jfisser Ġesu Kristu għalik? Qed qisu bħala s-Sinjur tiegħek? Temmen li dejjem miegħek? Qed tgħix għalih?
qed tħallih jiġi ġo qalbek, tafdaħ li jisma' talbek. Għad iltqajt miegħu hekk f'relazzjoni ta' mħabba vera u għaraft tassew minnu, jew se jiġrilna bħan-nies ta' Nazzaret li kien hemm fis-sinagoga marfuħx. Għad iltqajt ma' Ġesu u aċċettajtu b'Salvatur. Ekku ejjew, waqt li nisimgħu naraw x'post għandu għalik u għalija Ġesu Kristu. Għalikom is-silta. Għad iltqajt ma' Ġesu. Dini l-anja mistoqsija ser inti xi fisser Ġesu Kristu għalik. Għajli Ġesu x'int Sinjur tiegħek, temminx li dejjem miegħek, inti x'qed tgħix għalik. Għajli jekk hux qed jgħix ġo qalbek, taftaħx li jisma' talbek u għandekx fiduċja fih. Għad iltqajt ma' Ġesu, relazzjoni ta' mħabba vera. Għad iltqajt ma' Ġesu, esperjenza mlija jena. Għad iltqajt ma' Ġesu u għaraf tassew minnu. Għad iltqajt ma' Ġesu u aċċettajtu Salvatur. L-anja mistoqsija spiss tiġi, x'post għandu Ġesu Kristu ġo fik. Għajdli toddux b'sultan ta' ruħek, tħallix tassew jisuqek bil-grazzja li jagħtik. Għajdli jekkux suġġett ta' ħsiebek, tqedux l-aħjar fost ħbiebek, tagħtih ċans iservik. Għad iltqajt ma' Ġesu, relazzjoni ta' mħabba vera. Għad iltqajt ma' Ġesu, esperjenza mlija jena. Għad iltqajt ma' Ġesu u għaraf tassew minnu. Għad iltqajt ma' Ġesu u aċċettajtu Salvatur. Ekkeż is-semmija naddu biex namlu riflessjoni fuq it-tieni taqsima, l-istaġib tan-nies. Ġeneralment waqt il-kelma fis-sinagoga kien ikun hemm skiet perfett. U l-Vanġelu ta' San Mark jgħidilna illi jekk kif semgħu lil Ġesu jitkellem inħolqot bħal tkeġwiġija. Bdew jgħidu dan minnu? Dan qatt ma smajnieh jitkellem. Din kienet l-ewwel darba li qajmuh biex jitkellem ġo sinagoga. Dan minnu? Dan mhux bin Ġuzeppi, il-Mastru Daxxa u Ommu Marija. Missieru ma jafx ħlif jinċana l-injam u dan x'università mar. U l-ħutu mhux kollha nafuhom. U dan huwa l-ewwel mument ta' staġib. Illi bl-istaġib stess tan-nies kienu qegħdin iħarbtu lil Ġesu. Il-għaliex kifet is-soltu ma joqogħdux jitkellmu waqt il-kelma fis-sinagoga. ċert li Ġesu tkellem ħafna sempliċi biex fehmu kulħadd fehmu. Kulħadd induna li qiegħed iwassal kelma illi hija qawwija fiha nfisha. Mhux għax kien qed jitkellem sabiħ ta' u b'lingwaġġ mirqum, imma għaliex kien ħireġ kollox mill-qalb. Ġesu kien qiegħed jitkellem minn qalbu, dejjem wassal aħbar tajba kull fejn kien minn qalbu. Iktar u iktar meta ġie f'pajjiżu, meta ġie fir-raħal tiegħu.
Kemm xtaq Ġesu hemmhekk ifejjaq. Xtaq jagħmel ħafna mirakli illi jagħmel f'Kafarnaum fil-Palestina kollha. Xtaq jagħti kelma ta' kuraġġ, ta' faraġġ fir-raħal tiegħu. Xtaq ħafna Ġesu. U indunaw li l-lingwaġġ ta' dan Ġesu minkejja li kien sempliċi kien lingwaġġ spontanju. Lingwaġġ li meta qed joħroġ minn fom Ġesu ħireġ mill-qalb milli mill-fom. Mill-qalb li hija mġarba b'relazzjoni sħiħa malla fil-kwotidjanità tagħha mar-rieda ta' Alla. Għaliex biex titkellem b'ċerta libertà u ċertezza irid ikollok fiduċja f'xi ħadd. Jekk ikollok il-fiduċja fik innifsek, allura x'tagħmel? Tipprova tara ħadd ieħor x'qal, ħadd irrepetih, ħalli taqta' figura tajba bħalma qata' ħadd ieħor. Imma meta inti din il-fiduċja qed iġġibha minn x'imkien ieħor illi inti permezz tiegħu iġġarrabt, kbirt, immaturajt f'relazzjoni ma' dak li miegħek irid dejjem jagħmel festa. Ta' dak li minkejja li qed jarqek fit-tempesti, però qiegħed miegħek. Ta' dak li jrid itik il-kuraġġ. Allura il-kliem tiegħek ikun differenti. Allura il-kliem tiegħek ikun esperjenza imġarba u mbirka minn Alla. U dan kien il-veru Ġesu tagħna. Ġesu kellu sempliċiment fiduċja fil-Missier. L-għena tiegħu kienet biss li jagħmel ir-rieda tal-Missier. U meta anki Marija u Ġuseppi, speċjalment Marija Santissima, staġbet kif intillef u marret tgħidlu, ibni, missierek u jien tgħidx kemm aħna nkwitati għaliex għamiltilna hekk. U Ġesu quddiem dan l-istaġib qalilha, u ma tafx għalfejn ġejt jien, ma tafx li jiena ġejt biex nagħmel ir-rieda tal-Missier. U allura kien hemm din l-armonija, din is-sintonija perfetta bejnu u bejn Missieru. U allura id-diskors tiegħu bil-fors joħloq staġib. Bil-fors jistaġbu għax ir-rabbini x'kienu jagħmlu? Kienu jitgħallmu bl-amment xi idejat u dejjem jirripetu daw l-istess idejat. Imma d-diskors ta' Ġesu ħoloq taħwid kbir fis-sinagoga. Id-diskors ta' Ġesu Kristu ħoloq ħafna domandi fil-qalb ta' tant persuni li kienu fis-sinagoga. Bil-fors, għax Ġesu kien min-naħa tal-Missier. U aħna wkoll eżis semmija, meta nkunu man-naħa ta' Ġesu Kristu, aħna wkoll jiġrilna l-istess li d-diskors tagħna jkun diskors illi jixed b'mod ħaj dak li aħna nkunu għaddejjin minnu, dak illi Ġesu Kristu jkun qed jgħinna biex ngħaddu minnu u nimxu il-qudiem. Dew jistaqsu, min fejn kiseb dal-elf kollu, speċi jridu jgħidu, għandna rabbini xarhom abjad mawġa ganċ li min jaf kif jafu għall-kelma t'Alla, dan għadu daqsxejn ta' tfajjel, min fejn kisbu dan kollu, min fejn. Imma la tkun miegħu kull kelma li toħroġ minn fommok tkun kelma ta' faraġġ u ta' kuraġġ. U hekk ried li tkun il-missjoni li bagħthom jagħmlu lill-appostli wkoll, mhux li jkunu set il-duma, imma qallhom morru u xandru l-aħbar it-tajba u fejqu lil-morda u ħorġu x-xjaten. Dawn huma iż-żewġ ħidmiet illi Ġesu Kristu jobbligahom jagħmlu. Dan il-kliem eżis semmija illum qed jgħidu lilek u lili, mhux lill-apostli biss. Morru fejqu qed jgħidilna l-morda, farġu lill-imniktin u jitolbu ħajoħorġu x-xjaten. Għaliex ħafna drabi meta jidħlu x-xjaten ġewwa fina għandhom ħafna rkejjen fejn jistaħbew. Isimgħu ġara fis-sinagoga. L-ewwel l-istaġib, imbagħad kellhom anki it-tieni ħsieb x'ġaralhom dawn. Kellhom ħafna diffidenza,
qed jisimgħu lil Ġesu, però hemm blockiġġ. Bħal meta taf persuna u titkellem miegħek u qed tgħidlek affarijiet sbieħ u tgħid veru qed tgħid affarijiet sbieħ, imma tħoss ċertu blockiġġ għax għandek ħafna preġudizzji f'moħħok fuqha. Tħalli l-preġudizzju jimblokka l-verità. Ma tibqax tasal il-verità għax qed tgħix kontinwament b'dak il-velu li qed jagħti l-verità. U mingħajr il-verità m'hemmx konverżjoni. Mingħajr il-verità m'hemmx proċess fil-konverżjoni eżis semmija. In-nies li kienu fis-sinagoga jisimgħu lil Ġesu għalhekk ħassew din l-attitudni ta' diffidenza. Għax l-ewwel bdew bl-ammirazzjoni, kemm qed jitkellem sabiħ, kemm qed jgħid affarijiet interessanti li qatt ma smajnihom bir-rabbini tagħna. L-ewwel din l-ammirazzjoni, imbagħad il-kritika. Il-kritika biex ikomplu jweġġaw. Bħal meta aħna ngħidu, brava ta' kemm mint bil-għaqal, proset, ara kemm għamilta sabiħa din, l-ammirazzjoni. Però fl-istess ħin ġo fina ngħidu, kieku tgħix il-ħajja tagħha, kif tagħmel dawn l-affarijiet. Rajtu? Il-kritika, is-swat. Iva tajjeb m'hawnx għalik. Imma u dik l-imma kemm tfisser eżis semmija. Iva jien tagħmilta dik, ara ħadd ma qal li taf li ma kontx nemmen li inti kapaċi daqshekk. U f'qalbek tajt kieku. U dik il-kelma kieku se tħarbat dak kollu li inti qed b'ammirazzjoni. Kieku. U lil Ġesu dak riġralu, illi kif se jibda jitkellem biex jgħid xi ħaġa illi tista' tkun ta' ġid għal dak ir-raħal għal dawk in-nies jibdew isemmulu r-razza u r-radika. Bħalli kieku qatt ma bassru u skandalizzaw ruħu. U hawnhekk nixtieq nagħmel riflessjoni ftit profonda fuq it-tielet ħsieb. Ir-reazzjoni ta' Ġesu, però l-ħin ma jippermettilniex eżis semmija. Għalhekk jekk Alla jrid inkomplu dwar l-istess tema fil-programm li jmiss. Qabel nagħlaq però tajjeb li ndawru ħarsitna lejn il-mulej u nitolbuh itina l-erf qaddis tiegħu biex ma niskoraġġux ruħna quddiem il-ġudizzji tal-oħrajn, għax din mhijiex parti mill-konverżjoni. Imma pjuttost, bil-kuraġġ kollu nżommu l-ekwilibru bħalma għallimna Ġesu u nkomplu naħdmu u nagħmlu l-ġid anki ma' min ma jilqaniex. Ekku sakemm nerġgħu niltaqgħu bħallum 8 ijiem għal programm ieħor, nirringrazzjak li kont magħna. Nsellimlek il-paċi miegħek. Dan il-klim tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbkom. Kristu hawn jitfalna id-dawl, ħalli dawlilna l-ħajjietna. Kristu jrid jgħidilna mill-ġdid, jien magħkom sa tmiem, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jien qiegħed hawn fosthom inħobb.